Fid-29 u 30 ta' Mejju l-Palazz tal-President se jerġa' jiftaħ għal pubbliku biex titella t-tieni edizzjoni ta' Festa Palazz. Festa b'avvenimenti kulturali, artistiċi, folkloristiċi u storiċi li ssir bilan li jinġabru iżjed fondi għal Malta Community Chest Fund. Iċ-Chairman tal-Kumitat Organizzattiv Mario Colleiro spjega kif l-attività minn barra l-an filantropiku tagħha se tbiddel il-Palazz ta' San Anton u l-ġonna tiegħu f'manifestazzjoni ta' kultura u tradizzjonijiet Maltin. Minn barra li kell Malti li se jkun ippreparat mill-kċina tal-President se jkun hemm ukoll il fuq minn 18 l-esebitur ta' snajja u artiġjanat li se jaħdmu l-prodotti tagħhom quddiem il-pubbliku preżenti. Iżda din id-darba il-festa se tkun ambjentata fi żmien l-Ingliżi kif fissret il-President innifisha. Din is-sema l-anniversarju tal-100 mill-gwerra ta' Gallipoli, Malta u San Anton Palace ukoll kien intuża dak iż-żmien propju biex jagħti ftit ta' mistrieħ lin-nurses u lit-tobba li ġew minn hemmhekk postijiet oħra biex dewwew lil miweġġa. Iva, allura se nkunu qed nambjentaw propju għal dal-perjodu, perjodu tal-kolonja u propju ħanorbtuha ma' Alexander Ball, ġifieri li kien l-ewwel fil-verità gvernatur ta' dan il-pajjiż. Għal din l-attività li se ssir bejn is-7 u l-11 ta' filgħaxija, il-ħlasa dħul huwa biss ta' €5, flus li jmorru b'risq il-Malta Community Chest Fund. Hija żiedet tgħid li din il-festa se sservi wkoll biex il-poplu jgawdi dak kollu li hu purament Malti u jkabbar l-għarfien tiegħu dwar l-identità Maltija.